L-applikazzjoni tal-estensjoni tal-Università Amerikana f'Malta mill-Ġordaniżi tal-Grupp Sadin mhux biss hija ta' dannu għas-saħħa u l-kwalità tal-ħajja tar-residenti tal-Kottonera u l-patrimonju storiku kulturali, iżda tmur kontra l-qafas tal-ippjanar tal-pjan lokali tal-Port il-Kbir. Saħħet dan il-Kummissjoni Interdeċiżana Ambjent fi stqarrija maħruġa tlieta li fija kwotat ukoll xi jgħidu il-pjani lokali dwar il-Port il-Kbir li bini u strutturi ma jistgħux jidalmu jew jiddominaw fuq iswar. F'każ li strutturi ingumbranti jaqbżu l-għoli tal-bini preżenti, il-pjani jisħqu li normalment l-applikazzjonijiet ma jiġux aċċettati għalkemm f'każijiet speċifiċi li huma rari ħafna dawn jistgħu jiġu aċċettati minħabba bżonn neċessarju ta' livell prestiġjuż u kulturali. Il-Kummissjoni Ambjent temmen li l-proġett propost mill-Ġordaniżi għal Bormla huwa eżempju ċar li l-ippjanar f'Malta qiegħed fil-periklu li jservi dejjem aktar l-interessi tal-ftit u mhux l-interess pubbliku tal-komunità kollha. Tiddikjara wkoll li l-applikazzjoni sabiex jittieħdu wħud mill-ftit spazji miftuħa li hemm fil-qalba tal-Kottonera sabiex jakkomodaw faċilitajiet għall-Università Amerikana hija eżempju ċar ta' dawn il-perikli. Fl-isqarrija jingħad li meta hemm tant dubji dwar il-ħtieġa u l-utilità ta' dawn il-faċilitajiet u meta jidher ċar li mhumiex fl-aħjar interess tal-komunitajiet tal-Kottonera, wieħed jitħasseb mhux ftit dwar lil min sew qed iservi l-ippjanar f'pajjiżna. Il-Kummissjoni Interdeċiżana Ambjent esprimi solidarjetà ma' residenti tal-Kottonera li qed isewmgħu leħinhom biex iħarsu l-ambjent tal-inħawi għad gawdija kemm tal-ġenerazzjonijiet tal-lum kif ukoll ta' dawk futuri u tappella sabiex jirrenja sens komun u l-ġid komuni filwaqt li tittama li dan il-permess ma jingħatax.